Sto sbatticata, odu. Bonġu għalikom, nispera li t-insabu tajbin. Battuni namel bieċa xogħol, għax xsib tajjeb li niftaħ biznis għar-rasi, namel l-lewsmur. Ħobbu ħafna l-Maltin, forsi biex intaffu ftit il-ħlewwa li għandna fil-sinna, eh? U dar raħal magħruf għas-siġar u l-ġonna li għandu. Fosthom siġar taż-żebbuġ, tal-ħarrub u propju tal-lews, skont il-kittib Gianfranġiska Bela. Allura jiena ħsib tajjeb ta' bniedem intelligenti li jien. Li nagħmel ftit lews mor? Hawn mor intijulhom biex nindies naqa' magħhom. Japprezzaw żgur, lele. Avolja ħa ngħidilkom hemm ikontx naf li hawn il-battika ta' kollha biex tagħmel naqa' lews, bilkemm nista' noħroġ naqa' meraq. Skont l-istess kittib qabela jgħid li minħabba il-ġonna li jgħu dan huwa post ideali biex jiġu l-kaċċaturi. Għax klif dura ma tara mkien. Illum ġejna bil-maqlub. Għax imkien ma tara ħdura, veru? Najdu kollox, eh? Aktar minn kaċċaturi, f'dar raħal, ġew joqogħdu, nies għonja, sinjuri, speċjalment dawk li kienu jew kellhom x'jaqsmu mal-kavalliri, eh? Ejsa, tafu fejn ġejna llum? Ara, ħa ngħidlikom għajnuna oħra, ha, jekk ma qtajtux. Dan ir-raħal huwa wieħed minn dawk magħrufa bħala t-tliet irħula. L-tnejn minnhom jekk qattu attenti dejjem għall-programmi ta' qabel diġà tkellimna dwarhom. Ħattart u Ħallija. Ejsa issa żgur indunajtux fejn ġejna. Ninsabu ġewwa r-raħal ta' ħall-Balzan. Ħa naraw x'ħajofrilna. Eh, dan jista' ara. Laħwina, namara wahda. Jidder tajjeb kieku. Jibbo li taħt silba, taħsan mughlit li xilewsa. Xniħu niħu għu bittaq inta siħiq batun il-barra. Jibbo li taħt silba, għasqa lifqa. Balzan huwa wieħed mit-tliet irħula flimkien ma' Ħattart u Ħallija. Imdawwar kullimkien bil-ġonna u bini sabiħ. Għal żmien infittex ħafna mill-lonja tal-gżira. L-istess pażżew x'tirħula biswit, ħall-Balzan għandu wkoll arja li tfewwaħ u s-saħrek, kif jgħid il-motto tiegħu stess, Hortibus Undique Septa, li jfisser magħluq bil-ġonna kullimkien. Dan il-motto ikompli konferma dak li l-kittib qabela jsostni. Raħal huwa ġnien wieħed minnaħa għall-oħra tiegħu.
Is-similaritajiet ma' żewġ tirħula ta' ħattart u ħallija narawhom ukoll fil-provenjenza tal-isem li ħaddar. Bħalhom ukoll, dan ir-raħal ingħata l-isem għal kunjom ta' familja partikolari jew xi laqam. Skont xi awturi, Balzan jew Balzano kien kunjom ta' familja sqalli li ġiet toqgħod f'dawn l-inħawi, aktar xi familja b'sena agrikola. Għaldaqstant, din iż-żona baqgħet magħrufa għal din il-familja tant li tteħdilha l-isem tagħha. Oħrajn sostnu li Balzan jew Balzan ifisser ġemmieħ jew kollettur tat-taxxi. Malta li kienet taħt diversi ħakmiet għal ħafna żmien kellha tħallas taxxa imposta mir-re, speċjalment bil-ħakma Aragoniża mir-Renju ta' Sqallija. Għalhekk jista' jagħti l-każ li kien hawn kollettur tat-taxxi li ġie joqgħod f'dawn il-ħawi u minn hawn ir-raħal ħa' ismu. Hawnhekk ninsabu fil-parti magħrufa bħala ta' tliet knejjes. Tgħidu li tliet knejjes kien hawn mibnija tliet knejjes dejjem xejn, mela kemm kienu jitolbu dawn. Iva veru dak l-ewwel ħsieb li jiġikom f'moħħkom, għandkom raġun. Iżda żommu f'rażkom li qabel kienu jibnu ħafna kappelli żgħar dejjem xulxin, privatament. Ġifieri kienu ta' xi familja li forsi għamlet xi wieda minn lill-Madonna. U min lil xi qaddis biex jeħlisom minn xi marda jew xi problema li kellhom u f'xi waqtiet anke lil Ġesu msallab u torturat biex kull min jazzarda jgerger bil-problemi li għandu f'ħajtu infakruh fid-batija li kellu jgħaddi minnha Sidna Ġesu Kristu u ma lajna laħalqu. Ma' żmien ħafna minn dawn il-knejjes bdew jingħalqu ma baqgħux jintużaw li forsi għall-festa tagħhom kif ġara. Waħda minn dawn il-kappelli. Għaliex għalhekk vera, forsi tistaqsu warajk mhux żewġ kappelli qed jidhru kif qed issemmi tlieta, veru, veru, veru. Għax waħda minnhom kif diġà għad sofriet din il-konsegwenza u ngħalqet ma baqgħux tintuża dik iddedikata lil Sena Nard. Din ta' warajja biex niftehmu. Qatt għandha l-faċċata oriġinali tagħha. U qatt għandha wkoll xi ħnejjiet li intu diħel tista tistħajlek diħel f'xi post sagru. Il-kappella mbniet bejn 1575 u 1601 u tmiss eżatti mal-Knisja l-Qadima ta' Marija Annunzjata tant li għad hemm bieb li jinfed bejn żewġ kappelli. Illum naturalment nimmaġina li huwa siġillat. Il-benefattur tagħha kien ċertu wieħed Leonardo Ħaġuż. Iva, bil-ħe kien kunjomu. Sakemm ħareġ għall-politika u sabiex ismu jiġi l-ewwel fil-ballot paper qatal ħu barra. Oġi Ħaġuż minn Ħaġuż. Qas ma jkunx għaf il-maħaj jivvota jivvota lilux. Il-qaddis tal-kappella semmih għal dak tismu San Leonardo. Ma żmien il-kappella bdiet tiġi traskurata u mormija rrieħa tant li fl-1804 l-Isqof Labini għalaqa u profana. Il-proprjetarju tal-kappella ma tantx ħabbela jnu ta' anzi ħagost għax biddilha fir-residenza personali tiegħu. Ma ngħidilkom eh? Jien kien ukoll floku ma noqgħodx fiha, tgħidu li għala. Għax il-kappella mbniet minn flok ċimiterju żgħir li kellha il-kappella ta' Marija Annunzjata. Mhux hekk tgħid biex meta korrieqet tidirli xi ruħ. Iġibni qabjat aktar minnha u ma tarax li leħi orqod waħdek u żomma għozza ħare. Iż-żewġ tikniejes l-oħra huma dik ta' Santu Rocku u l-oħra ta' Marija Annunzjata, kif diġà ġim semmi. Il-Knisja ta' Santu Rocku ġewwa ħall-Balzan, li hawn ħafna devoti tiegħu diversi kappelli madwar il-gżejjer Maltin għal protezzjoni mill-mart, mod partikolari dik tal-pesta, kienet waħda minn tal-bidu li bniet għal dan il-qaddis bejn 1592 u 1593. Fil-fatt, wara l-marda tal-pesta f'dawn is-snin, minn barra din il-Knisja fħal-Balzan, imlew knejjes oħra fil-Belt Valletta, f'Birkirkara u f'Ħażebbuġ id-dedikati lill-istess qaddis.
L-iskrizzjoni minn uxa fis-saqaf ta' knisja tikkonferma s-sena tal-bini tagħha bil-kitba MSS Ok Opus Fecit 1593 li tfisser li dan ix-xogħol sar fl-1593. L-Isqof Gargallo fiż-żjara tiegħu ftit ta' snin wara jikkonferma li l-knisja mbniet frott id-donazzjonijiet tan-nies tar-raħal bħala ringrazzjament għall-wieda li kienu għamlu lil Santu Rocku biex jipproteġihom mill-pesta. Fil-pesta ta' din is-sena mietu qrib 3,000 ruħ li kienu jammontaw għal 11% tal-popolazzjoni Maltija. Il-knisja l-oħra kif għedna hija dik iddedikata lil Marija Annunzjata. Data preċiża tal-bini tagħha m'għandniex. Iżda skont Monsinjur Dużina fiż-żjara tiegħu tal-1575 jgħid li din ġiet mibnija fil-bidu tas-seklu 16. Minħabba li għamlet xi żmien traskurata u mitluqa, aktarx li rġa' twaqqet u bniet f'nofs l-istess seklu. L-istat minn ġewwa tal-kappella għadu fuq l-stil oriġinali tiegħu, għajr għall-altar maġġur li tressaq il-qudiem sabiex issir sagristija żgħira. Fiż-żmien din il-kappella kellha wkoll 10 oqbra u żewġ toqbra iżgħar għat-tfin ta' trabi. Xi wħud mill-katafri li kien hawn f'din il-knisja ġew mexxija għall-knisja parrokjali. Fosthom il-katafru tal-ewwel kappellan tal-parroċċa, Dun Adrianu Żar. Parroċċa? Mela xini? Għal-Balzan dak iż-żmien kien jifforma parti mill-parroċċa matriċi ta' Birkirkara fejn titħol fidi. Il-Viċ Kappillan ta' Birkirkara kien jiġi hawnhekk fil-dutu l-festi biex iqaddes quddiesa għar-residenti Balzanin sabiex għall-iqas jum il-mulej ma kienx ikollhom għalfejn jimxu triq twila sa' Birkirkara biex jirċivu s-sagramenti? Ma jiswix, mhux hekk? Dal-ġonna beda jitkattar bin-nies u allura l-Balzanin ħassew il-ħtieġa li jinqataw mill-Karkariżi u jkollhom il-parroċċa tagħhom. Speċjalment meta bdew jaraw l-irħula oħra bdew jiksbu l-indipendenza reliġjuża wkoll. Allura x'għamlu marru għand l-Isqof Balagher u talbuh sabiex jinqataw mill-Karkariżi u jkollhom l-ewwel parroċċa tagħhom. L-Isqof Balagher li marit iħaqqaqha ma' ħadd u anke biex jikkuntenta lin-nies aċċetta l-proposta tagħhom. U fl-14 ta' Wissu tal-1655 il-Knisja tal-Madonna Annunzjata ġiet iddikjarata l-ewwel parroċċa tagħha l-Balzan billi kappillan tagħha ikun Dun Adrianu Żarb li kien jiġi hu l-vigarju perpetwu tal-parroċċa ta' Birkirkara Dun Ġwan Battista Żarb. Nepotizmu, it-tor ras in the family. Imma waw, isma, ara ma tajdu xej kontri, għax hawnhekk iħobbu ħafna, ara ma jfettilekx tixref imqar ismu fil-batal. Din il-knisja baqgħet isservi ta' knisja parrokjali għal 40 sena sħaħ. Sakemm imbagħad il-Balzanin iddeċdew li jistħoqilhom li jibnu knisja ikbar kif il-Faġġara. Din il-knisja wara li bniet il-knisja parrokjali preżent illum ġiet ipprofanata mill-Isqof Labini fl-1804. Iżda ħsbux li r-residenti Balzanin abbandunaw anzi għamlu ġabra biex terġa' tiġi ittranġata u miftuħa mill ġdid. Din il-kappella jew knisja ta' Marija Annunzjata reġa' tbierket fl-1818 u għadha fuq saqajja sal-lum. Aħjar minni għax inġaqlajthom.
plan dun Dominka Lul, wara l-diversi residenti taħal Balzan u rew ix-xewqa għall-Knisja Parrokjali Akbar li tixra aktar l-raħal tagħhom, beda xogħol sabiex jiġbor il-fondi għall-bini ta' knisja ġdida. L-ewwel ġebla tal-Knisja Parrokjali tqiedet fis-26 ta' Diċembru tal-1669 mill-istess kappillan. Ix-xogħol da maddej għal 26 sena sħaħ. Sabiex fit-23 ta' Jannar tal-1695 ġiet imbirka solenniment mill-Isqof Cocco Palmieri u konsagrata mill-Isqof Labini fis-7 Ottubru tal-1781. Wieħed mill-benefatturi ewlenin li taw kontribut siewi għall-bini ta' din il-Knisja kien Dun Duming de Bono li ddedika l-ħlieħ tiegħu għal 7 snin sħaħ għal dan il-għan. Tant baqgħu grati lejh in-nies tar-raħal li dendlu ritratt tiegħu fis-sagristija u li għadu preżenti sal-lum, kif ukoll indifen fl-istess Knisja. Il-kwadru titulari tal-Nunzjata ġie mpitter minn Giuseppe Calleja fl-1857 u mqiegħed fil-Knisja sentejn wara. Il-vara titulari saret minn Mastru Salvatore de Mek fl-1869. Ta' min isemmi li f'din il-parroċċa hawn il-ġisem tal-qaddis tal-maħbubin San Valentino. Il-ġisem ta' dan il-qaddis ġie maqluħ miċ-ċimiterju ta' Santa Elena f'Ruma fis-sena 1784 u miġġupa u Malta mill-kanonku kapitolari Dun Lawrenz Grek Delicata fl-1820. Min hemm il-ġisem tal-qaddis ingħata b'donazzjoni lill-Knisja Parrokjali ta' Balzan sabiex jinżamm bħala relikwa sagra. Għad nsemmu l-San Valentino bl-imħabba tfur fil-ġurnata tal-maħbubin nar l-14 ta' frar. Ta' fuq għala San Valentino beda jiġi assoċjat mal-maħbubin u mal-imħabba? Ħanedilkom jiena. Fiż il-Medjuevu, meta ma kienx ikollhom x'jagħmlu qajr li joqogħdu rasom il-barra mit-tieqa iħarsu l-hawn u lien x'qed jagħmel dak u ieħor, innutaw li diversi jasafar jitgħamru flimkien propju f'sfrar. Allura minn hemm bdew ipenġu lil Valentino bil-ġwienaħ b'ħafna qlub u bil-fleġeġ, nofsu qeri. Għalkemm ma nimmaġinax li San Valentino kien jiġri hekk bil-fleġeġ ħeqhom neża. Li hu żgur li San Valentino kien isqof studjus u filantropu kbir. U laqgħet insemmi l-filantropija ma nistax ma nsemmix l-istorijiet tal-bon pastur, The Good Shepherd. Dawn għandhom missjoni sabiex jgħinu lin-nisa martri bħal San Valentino. Dawk li jsofru mill-vjolenza domestika. U taħsbux li d-dinja xi ħaġa ta' żmienna, sfortunatament il-vjolenza domestika kienet minn dejjem. Fl-1858 ġew għall-ewwel darba f'Malta żewġ sorijiet ta' dil-ordni, Soru Maltija, Soru Sammut u Superjura tal-ordni sabiex iniedu xogħolhom hawnhekk pajjiżna. L-isqof Paċeforno ma l-sema blu wasla tagħhom rak kif jagħmel sabiex sibilhom post adattat fejn joqogħdu, u allura kellem il-Konslu Franċiż li kien sema huwa wkoll bix-xogħol siewi tas-sorijiet u laqgħhom f'residenza tiegħu ġewwa l-Belt Valletta sabiex hu mar joqgħod villa li kellu fil-kampanja. Tgħidu li jis, ġo villa mar joqgħod data, mhux ġo gabuba? Veru, imma tinsewx li qabel kollox kien idur ġewwa l-Belt Valletta hawn Malta. Allura ma kienx deċiżjoni faċli wieħed jagħmel. Minn hemm imxew għal dar ġewwa ħallija tal-Markiża Testa Ferrata Bonnici Għaxa u fetħu boarding school għal dawk it-tfajliet Maltin u sqallin li kienu orfni u oħrajn ixtaqgħu jbidlu ħajjithom u jirriformaw ruhom. Il-Maltin bdew jisimgħu bil-ġid li tħallu s-sorijiet u peress li aħna l-karta nqalgħu ingħatatilhom qar ġewwa ħall-Balzan sabiex kabru l-monasteru tagħhom. L-ewwel ġebla tqiedet fis-26 ta' Novembru tal-1868 mill-istess isqof Paċeforno. Il-proġett tlesta sentej wara. Ma' żmiem dew jkisbu diversi artijiet oħra bis-Swid sabiex komplu jkabru l-monasteru u jilqgħu fiħdanhom aktar tfajliet, sa anki fetħu kulleġġ f'San Ġiljan. Illum dan il-monasteru iġib l-isem ta' Dar Merħbabik u fih jilqa' tfajliet li sofrew minn xi tip ta' vjolenza domestika. Appell, jekk tafu lil xi ħadd jew intom stess qegħdin tbagħtu minn xi tip ta' vjolenza domestika, għamlu rapport
ċemplu 179 dan ikun l-ikbar għajnuna li testaw tagħtu, veru? Fal-Balzan insibu diversi djar kbar, vilel u palazzi li kienu mibnija jew għexu fihom nies importanti. Fost dawn insibu id-dar tal-Kommendatur tal-Ordni ta' San Juan, Fra Vincenzo Bosio, Ju Antonio u Gaetano Bosio. Fra Vincenzo Bosio ġie għoddin id-dar fl-1780 meta kellu 46 sena. Flimkien miegħu kien joqgħod skjaf, tifel ta' 12 sena. Li bil-permess tal-kappellan tal-parroċċa Dun Pietru De Celis ħadu jitammet fil-Knisja Parrokjali tal-Ordni, dik id-dedikata lill-Madonna tal-Vittorja ġewwa l-Belt Valletta. Hemm taħ l-isem ta' Paolo. Fra Vincenzo Bosio miet f'daru stess fl-età ta' 94 sena, fl-1828, u ġie midfun fil-qabar tiegħu fil-Knisja Parrokjali. Insibu wkoll palazz fost il-ħafna li għaw, magħruf bħala Palazzo Olivier. Is-Sur Emanuel Borċ Olivier, li bħala parrinu għall-mumudija tiegħu ma kellu l-ħadd ħlief il-Gran Mastru Pinton nifsu, kien joqgħod ġewwa l-Belt Valletta. U għax taqlib nippalazz fil-qalba ta' ħall-Balzan bħala residenza sajfija sabiex xaq it-taftit mill-ġen tal-Belt. Din ir-residenza ġiet waħda permanenti mal-eluq il-50 sena tiegħu. Il-bini arkitettoniku ta' dan il-palazz huwa wieħed mill-isbaħ. Muni b'24 kamra mdaqsa. Ġnien b'diversi siġar tal-frott u tirum, premissa għażwiemel u l-karozzini, kif ukoll mezzanina s-sefturi. Fis-sena 1972 dan il-palazz ġie ddikjarat bħala Monument Ewropew mill-Kunsill tal-Ewropa. U għalhekk huwa bini storiku li jrid jiġi ippreservat u mħares. Wasalna fit-tmiem ħuti. U ħanaqgħu mill-quddiem is-salib tal-akwedott li hija ġewwa ħall-Balzan. Għalkemm ħafna jaħsbu li jinsab ġewwa Santa Venera jew Birger Kara, mhux hekk hekk mhu rajdilhom il-Balzanin. Kif tafu l-akwedott imbena mill-Gran Mastru Alof Dewin Jakur sabiex iwassal l-ilma sal-Belt Valletta. Għalkemm kellu diversi intoppie sakemm twettaq dal-proġett. Ma msorod nidħol fl-istorja ta' kif sar l-akwedott għaliex smajtuha kemm il-darba anke bil-programmi ta' Raħal Twelidi stess. Dejjem qattu attenti u ma qottux tonos waqt li jiet nitkellem, noqgħod inparla fil-vojt. Dan l-akwedott ġirranġat kemm il-darba kemm il-Gran Mastru Derowan u anke bil-Gvernatur Buveri sabiex ibiddel ir-rotta u l-ilma imur lejn il-Kottonera. Illum il-ġurnata l-akwedott biċċiet lawnu lejn ma tfadlilna minnu għax użu ma ċandu. U da s-salib hija hawn sabiex ifakkarna kemm aħna slalep aħna l-Maltin. U anke f'din l-istorja ta' kif il-Belt Valletta setgħet tinqata' l-għaġġ tagħha. U jien anke bħall-Belt Valletta wara dal-paroli kollu qabadni ħafnaġġ. U ħammur forsi żib xi ħaġa għax nixrob u għax ħanajdilkom għandi nixfa kbira. Imma qabel. Ovvjament, irdu nieħdu l-istessu tal-okkażjoni, ma jonqos. Mir-raħal ta' ħall-Balzan, flimkien mas-salib, għar-raħal li jmiss, idħaq!